Fuq binarji simili ta' budgets preċedenti li rajna fl-aħħar snin, il-budget tal-2025 qed jagħti mill-ġdid injezzjoni qawwija ta' għajnuniet mifruxin fuq diversi faxex ta' soċjetà meqjusin bħala vulnerabbli bilan li tkompli titwetta iżjed ġustizzja soċjali. Dak imħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Klajnt Karwana f'dan ir-rigward u mill-iżjed vastu jkopri minn żieda oħra fil-pensjonijiet u mill-ġdid aġġustament fl-anomaliji għal dawk li twildu qabel l-1962 l-għajnuna lil familji bidħul baxx jew lil persuni b'diżabilità sa appoġġ finanzjarju saħansitra lil dawk li jinqataw minn dipendenzi ta' vizzi biex isibu saqajhom mill-ġdid fid-dinja tax-xogħol. Mid-diskors kollu tal-budget it-tnejn fil-għaxija il-Parti tas-Soċjal ħadet l-iżjed fit-tul u dan kollu kif spjega l-Ministru seta' jkun possibbli biss grazzi għall-għaqal tal-Gvern mhux l-inqas fl-ar sfidi globali li wkoll xpruna biex illum qed ingawdu minn ekonomija mill-iktar b'saħħitha. Fuċ il-kriżi internazzjonali tal-inflazzjoni se jerġa' jitħaddem il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja fejn kull familja intitolata tirċievi bejn 100 euro u 1500 euro fis-sena bl-akbar ammont imur għal dawk bl-aktar dħul baxx. Il-pagament jinqasam f'darbtejn bl-ewwel wieħed isir f'Diċembru li ġej u liħor f'nofs is-sena d-dieħla. B'kollox madwar 48 miljun euro se jitqasmu bejn 100,000 familja bi kważi 200,000 dipendenti. Il-Ministru Karwana beda l-Parti tas-Soċjal bil-miżuri li se jtejbu l-għajxin ta' dawk li jinsabu fil-fażi pensjonabbli. Il-pensjonanti jibqgħu fil-qofol tal-infiq soċjali u għalhekk is-sena d-dieħla ser jkunu qed jirċievu żieda oħra ta' 8 euro fil-ġimgħa jew 416 euro fis-sena li tinkludi iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Minn din iż-żieda ser jibbenefikaw aktar minn 100,000 pensjonant tal-irtirar, tal-invalidità u r-romol kif ukoll oħrajn intitolati għal pensjoni tal-età. Dan ifisser li biż-żidiet kollha annwali miġburin f'daqqa l-pensjonanti se jkunu qed jesperjenzaw titjib ta' madwar 3,600 euro, kważi 70 euro fil-ġimgħa. Il-Ministru spjega li dan ifisser li dak li kienu jirċievu f'pensjoni f'sena sħiħa 10 snin ilu, illum qed joħduh ma' 8 pagament u jkun jifdlilhom jirċievu 5 pagamenti oħra sa tmiem is-sena. Dwar l-anomalija tal-pensjonijiet lil dawk li twildu qabel l-1962 b'riżultat ta' riforma mbażwra li kien għamel Gvern Nazzjonalista fl-2006, Karwana tenna li l-baġit tas-sena d-dieħla jaħseb biex ikompli jonqos id-distak fi dħul pensjonabbli massimu b'aġġustament ieħor fil-pensjoni ta' dawk involuti li laħqu is-26,000. Da minn barra li din is-sena wkoll ġie assigurat lil pensjonanti kollha twildu meta twildu jibqgħu jieħdu żieda bażika ugwali fil-pensjoni. Dan kollu hu komplementat ukoll b'titjib fl-eżenzjoni tat-taxxa l pensjonanti minn 61 sena l fuq bl-ammont li se jiġi injorat għal fini ta' taxxa se jerġa' jiżdied b'20%. Se jiżdiedu wkoll il-pensjonijiet tar-romol fil-proċess biex sal-2027 dawk involuti jirċievu l-pensjoni sħiħa li kienu jirċievu l-konjugi tagħhom kieku dawn baqgħu ħajjin. Il-proċess li beda sentejn ilu biex ir-rati tal-bonus tal-għoli tal-ħajja ma jibqgħux ivarjaw skont is-sena tal-irtirar ukoll qed jerġa' jingħata spinta biex kull pensjonant jibda jirċievi fl-aħħar l-ogħla ammont ta' 21 euro u 53 ċenteżmu fil-ġimgħa. L-ammont li pensjonanti tas-servizz kienu eżentati għal fini tal-pensjoni tas-sigurtà soċjali se jiżdied b'200 euro oħra għal 3,666 euro. Ma' 3,250 pensjonant tas-servizz se jibbenefikaw minn dan grazzi wkoll għal miżura li mal-età ta' 72 sena l-ammont kollu kalkulat mill-pensjoni tas-servizz ma jibqax jiġi konsidrat. Bilan li l-pensjonijiet jibqgħu sostenibbli qed iddaħħal il-miżura rakkomandata mill-Grupp Strateġiku tal-Pensjonijiet kif maqbul mal-Kummissjoni Ewropea li ta' snin ta' kontribuzzjonijiet li persuna jrid ikollha biex tieħu l-pensjoni sħiħa jiżdiedu b'sena għal 42 sena flok 41. Dan mingħajr ma jiżdiedu l-età tal-irtirar u l-ħlas tal-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali. Persuni li ma kellhomx biżejjed bolol biex jikkwalifikaw għal pensjoni mhux biss jerġgħu jgawdu f'dan il-baġġett permezz tal-bonus annwali iżda dan ukoll qed jiġi mtejjeb b'mod sinifikanti. Fil-fatt sal-lum il-bonus li ġie introdott fl-2015 kien jagħti 500 euro għal min fajtu ikunu ħallas sa 4 snin bolol u 600 euro għal dawk li jkunu ħallsu bejn 5 u 9 snin bolol. Il-budget issa se jara li dan jinħadem skont l-att attwali ta' bolol li jkunu tħallsu se jvarjaw minn 550 euro għal kull min ħallas sena bolol għal 1000 euro għal min kun iħallas sa 9 snin bolol. Ma' 16,000 persuna fil-maġġoranza nisa miż-żewġin se jgawdu minn din il-miżura.
Waqt li qed isir aktar investiment biex l-anzjani jibqgħu attivi fil-komunitajiet, inkluż b'ċentri speċjalizzati ta' matul il-jum u fil-għaxija, se tiżdied lotja lil dawk ta' bejn il-75 u d-79 sena li jibqgħu jgħixu fi djarhom jew qed iħallsu minn butom biex joqogħdu fi djar residenzjali. Iż-żieda hi ta' 50 euro għal total ta' 350 euro. Dawk il-fuq minn 80 sena lotja se terġa' tkun ta' 450 euro. Il-miżuri soċjali għas-sena d-dieħla jinkludu wkoll reviżjoni tal-ammont tal-assi kapitali li jitqiesu għal fini ta' assistenzi mhux kontributorji bħal pensjoni tal-età, l-assistenzi soċjali, inkluż tal-qatt, l-assistenza medika l karta roża li jingħataw skont it-test tal-mezzi u assi kapitali. It-thresholds għal dawn se jkunu qed jiżdiedu biex l-istat ikun ta' sosten akbar lil min għandu bżonn tali għajnuniet. Il-Ministru Karwana wkoll ħabbar riforma fl-għajnuna soċjali lil dawk il-persuni li ma jkunux f'qada li jaħdmu għal raġunijiet ta' saħħa jew għax ikunu qed jieħdu ħsibuliet taħt il-kustodja tagħhom. Biż-żewġ kategoriji issa se jkunu separati. Dan se jwasal biex il-Gvern ikun ta' sosten akbar lil dawk li tassew ma jistgħux jaħdmu u mhux b'kapriċċ. Se jitwessaw ukoll il-limiti ta' tħul għal benefiċċju msejjaħ assistenza għal mart li jingħata lil persuni li ma jaħdmux skont it-test tal-mezzi u jkunu ċertifikati li jbatu minn xi mart. Għal dan il-lan se tiġi emendata liġi biex aktar kopju persuni jgħixu waħedhom ikunu jistgħu jibbenefikaw. Kif imwiegħed fil-manifest elettorali wkoll se jiġu indirizzati sitwazzjonijiet ta' persuni b'diżabilità li jirċievu l-assistenza waqt li jibqgħu f'impjieg jew persuni li jkorru fuq ix-xogħol u jieħdu pensjoni għal diżabilità permanenti. Da minħabba li sal-lum kienet qed titwaqfilhom l-għajnuna la darba jirtiraw mix-xogħol jew jaslu fl-età tal-irtirar u jieħdu biss il-pensjoni kontributorja. Minflok issa se jibdew jieħdu żieda fil-pensjoni biex tagħmel tajjeb għat-telfin tal-assistenza b'tali mod li l-pensjoni tilħaq il-paga minima nazzjonali. Fid-diskors estensiv tiegħu dwar il-qasam soċjali l-Ministru għall-Finanzi wkoll semma żidiet fejn jitlu assistenzi għal persuni b'diżabilità u għal carers. Dawn jinkludu l-assistenza għal diżabilità severa, l-assistenza miżjuda għal diżabilità severa, l-assistenza miżjuda għal carers u l-carers grant. L-allowance li tingħata lil familji bit-tfal li jbatu minn diżabilità fiżika jew mentali se terġa' tiżdied qarraba darba u se titlab 5 euro oħra għal 35 euro fil-ġimgħa jew 1820 euro fis-sena li minnhom se jgawdu aktar minn 2500 tifel u tifla. Finalment se jkomplu jiġu indirizzati għas-seba' u l-aħħar darba l-inġustizzji ma' ex-membri tal-korpi li kienu impjegati fis-settur pubbliku waqt li se tibqa' fis-seħħ l-iskema għal dawk li kienu daħlu fis-servizz pubbliku wara l-1979. Wara konsultazzjonijiet se jibdew isiru l-pagamenti fi 3 skemi għall ex ħaddiema tal-Korporazzjoni Telemalta ingaġġati bejn l-1978 u l-1979 tal-Malta Dry Docks u Malta Shipbuilding li kienu ġew trasferiti mal-Industrial Projects and Services Limited u tal-Gas Board li kienu inklużi mal-Korporazzjoni Enemalta. Ma dan se tingħata wkoll qotja ta' darba lil grupp ta' ex ħaddiema tal-International Air Radio jew l-eredi tagħhom li fis-sebgħinijiet kienu impenjati fit-tħaddim tas-servizz